Fl-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U dan lejt tal-imwiet jew nitolbu b'suffraġġju tal-eżis kollha mejtin tagħna. U b'mod speċjali din is-sena nitolbu għal dawk li mietu bil-COVID-19. Aħna ltqajna hawnhekk fidi kbira fil-qawmin mill-imwiet. Għalina l-mewt mhix l-aħħar kelma. Għalina li nemnu il-mewt hija bieb miftuħ għall-eternità. Imma din in-naħa tal-bieb aħna nibqgħu nibku u nolfqu għal dawk li ħallewna. Huwa il-mod tagħna l-bnedmin kif nitfarġu fin-niket tat-telfa, kif nippruvaw inkomplu immissu lil dawk li ħabbejna waqt li kienu magħna fuq l-art. Din il-Quddiesa jew nitolbu maħfra l-Alla, ma wkoll nitolbu li hu jħenn għall-irwieħ ta' ħudna l-mejtin. Int li qajjimt il-Lażru mulej ħnina. Int il-qawmin u l-ħajja, Kristu ħnina. Int il-faraġġ tagħna imniktin, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej għati widen għat-talb li qegħdin nagħmlulek biex kif jissaħħaħ it-twemmin tagħna fil-qawmien ta' ibnek mill-imwiet. Hekk titqawwa t-tama tagħna fil-qawmien mixtieq tal-qaddejja kollha tiegħek għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, meta aħna konna bla saħħa, Kristu, meta wasal iż-żmien mita l-ħżiena. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla wrina l-imħabba tiegħu meta Kristu mit għalina, aħna li konna għadna midinbin. Kemm aktar u aktar issa li aħna ġustifikati b'demmu, insalvaw permezz tiegħu mill-korla tal-Alla. Jekk meta konna għadna edewwa tal-Alla, tabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm iktar issa li aħna ħbib tiegħu, insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru u kol falla b'sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer, nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex, li nammar f'daħr il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlowwa tal-mulej jiena u nħares lejn it-tempju tiegħu. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Isma' mulej leħen lajta tiegħi, ħenna lija weġibni. Ejja, qed f'qalbi, fittex il-wiċċu, jien wiċċek infittex mulej, la taħbix wiċċek minni flimkien. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwa qalbek, it-tama fil-mulej.
Nemmen li għad nara it-tiba tal-mulej fl-art il-ħajjin. Dini ta' bilħaq ir-rida ta' missieri li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Ġesu qal lin-nies daw kollha li jagħtini missieri jiġu għandi u min jiġi għandi ma nkeċċihx il-barra. Għax jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min bagħtni. Issa rieda ta' min bagħtni hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hi ta' bilħaq ir-rieda ta' missieri li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Waħda mir-raġunijiet għaliex illum għandna li xinfarġu lil xulxin hija l-kelma ċara ta' Ġesu. Dini ta' bilħaq ir-rieda ta' missieri. Ġesu meta jitkellem fuq ir-rieda ta' missieru qiegħed jitkellem fuq xi ħaġa qawwija, fondamentali ta' min jistrih fuqha. U x'inhi din ir-rieda tal-missier? Li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. U jiena jgħid Ġesu inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Dan huwa l-kliem li għandu jkun il-faraġġ għan-niket profond tagħna. Jekk mal-mitna xejn, imma l-mitna ħafna affarijiet, imma jekk mal-mitna xejn din il-pandemija, għal-mitna kemm aħna dgħajfin, kemm ħafna drabi nintilfu wara l-fruwa u kemm hemm affarijiet tassew eżis. Għal-mitna wkoll l-umiljazzjoni tal-mewt. Għax kull min jaf għax għadda minnu xi tfisser tmut bil-Covid u l-protokolli li ntrabtu mad-difna tal-eżistana f'dawn l-aħħar xhur jifhem li m'hemmx biss il-qsim il-qalb tat-telfa, imma hemm ukoll il-qsim il-qalb ta' min jixtieq jesprimi n-niket tiegħu u ma jistax. Illum jiena fisem il-poplu Malti u Awċi kollu nixtieq inwassal il-viċinanza tagħna, is-simpatija tagħna, il-kompassjoni tagħna magħkom eżis raba li tliftu lil xi ħadd għal Covid. Imma nafu ukoll li għandna it-tama fil-mulej Ġesu li żommna maqudin bejnietna u wkoll li tagħtina faraġġ kbir meta naħsbu fl-eżistana li ħallewna. Dawn l-aħħar xhur mietu ħafna nies. Jiena mhux biss qiegħed noffri din il-Quddiesa għalihom, imma qed noffriha wkoll
għal ħutna il-mejtin kollha. Aħna li għadna hawnhekk m'għandniex espressjoni iżjed qawwija ta' mħabba mis-sagrifiċċju tal-Quddiesa li qegħdin nofru. Hija ħaġa sabiħa li f'dawn l-ewwel jiem ta' Novembru inżuru ċ-ċimiterji fejn huma mitfuna l-eżies mejtin tagħna. U l-Knisja aħna nitolbu għalihom tagħti wkoll din il-grazzja li aħna b'att żgħir u b'ġest żgħir ta' tifkira u ta' qima inkunu nistgħu nissuffragaw lill-eżies tagħna. Ngħinuhom jaslu quddiem il-mulej li huwa ġust u ħanin u ngħinuhom ukoll fit-talba tagħhom li jaraw wiċċ il-mulej. Jiena wiċċek infittex mulej. La taħbix wiċċek minni. Nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Jiena nixtieq nagħlaq dan il-ħsieb qasir b'din il-kelma ta' faraġġ. Aħna meta nħarsu lejn iċ-ċimiterji tagħna qalbna tingħasar. Tmur f'ċimiterju tar-Raħal jew hawnhekk fiċ-Ċimiterju kbir tal-Addolorata u timxi fost l-oqbra u tiltaqa' ma' ħbieb antiki mal-ġirien. Donnu hawnhekk biż-żmien timbena belt li ġejja mill-passat tagħna imma għandha wkoll futur. Iċ-ċimiterju huwa art il-ħajjin, ħallew il-fdalijiet tagħhom, imma il-maħbubin tagħna, missirijietna, ommijietna, in-nannit tagħna, il-qraba tagħna, uliedna għal min tilef lil uliedu huma ħajjin. Hawnhekk ħallew dak li jintemm, imma fil-mulej jgħixu għal dejjem. U għalhekk it-talba tagħna ma tħares lejn il-qabar, imma tħares lejn il-mistrieħ. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Ħuti eżies imdawlin u msaħħin mill-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu ejjew nitolbu lill-Missier bi Kristu Sidna ħalli jisma' dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja kollha biex tkun xhud fidila tat-tagħlim ta' Kristu li jimlilna qalbna bit-tama li meħlusin minn kull dnub ninaqdu miegħu fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex bis-seta afdata lilhom u bl-imħabba li ġejja minnek jaħdmu dejjem għall-ġustizzja u s-sliem fost il-popli kollha sakemm ninġabru miegħek f'Ġerusalemm tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-morda u għal kull min għaddej minn żminijiet ibsa biex jaqdu t-tbatija tagħhom ma' dik ta' ibnek Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-familji kollha biex imħeġġin mill-kelma tiegħek u mqawwijin mill-imħabba tiegħek, ikunu ambjent tajjeb u sod fejn it-tfal u żgħażagħ jikbru u jimmaturaw bħala ċittadini xirqa u nsara tajbin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll imqanqlim it-tama tal-ħajja ta' dejjem, inġbarna biex nitolbu għal-ħutna mejtin, l-aktar dawk li ħadd ma jitlob għalihom, biex bil-mod kif ngħixu fuq din l-art, inħejju ruħna sewwa għal-ħajja miegħek fl-eternità. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej, u Alla li tara fil-ħsibijiet u x-xewqat kollha tagħna ilqa' dawn it-talbiet tagħna u kull xewqa tajba li tnissel ġewwa fina u saħħaħna biex nagħmlu bissu dejjem dak li tixtieq minna inti bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek għal qaddejja kollha tiegħek ħutna l-Mejtin biex iddaħħalhom fil-glorja ma' ibnek li miegħu qegħdin ninaqdu bis-sagrament kbir tal-ħniena tiegħu u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bi feġġet għalina t-tama tal-qawmien għallena. Hekk li aħna qatt li mniktin għax nafu li għandna mmutu. Nitfarġu bil-weda ta' ħajja oħra li qatt ma tintemm. Għax għal dawk li jemmnu fik mulej il-ħajja ma tintemx, imma tinbidel. U mal-mewt tal-ġisem fuq din l-art, titħejjalina mara l dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, ma' tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej fil-qaddejja kollha tiegħek mejtin li oġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-mamudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek jifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għati mulej id-dawlu slim li l-qaddija kollha tiegħek ħutna l-Mejtin li għal-jom iċċelebrajna dan is-sagrament tal-Għid bi Kristu Sidna. Għadna kemm iċċelebrajna flimkien il-misteri Quddiesa u tlabna lil mulej biex idaħħal fis-saltna tiegħu tal-għena id-dawl u s-sliem lil ħutna kollha li marru qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija. Qalbna qawwija fil-misteru tal-qawmien mill-imwiet, sejrin issa nbirku l-oqbra ta' ħutna li jinsabu midfunin f'dan iċ-ċimiterju, jistennew il-miġja tal-mulej fil-glorja biex miegħu inqumu lebsin in-nuqqas ta' taħsir u l-immortalità. Jienu l-qawmien u l-ħajja, kull min jemmen fija wkoll jekk imut ikollu l-ħajja, u kull min jgħixu jemmen fija dan ma jmut qatt. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla ta' kull faraġġ li bil-qawmien ta' ibnu l-waħdin mill-imwiet nissel it-tama tal-qawmien f'dawk li jemnu. Lilna li għadna hawn jaħfrilna dnubietna u jilqa' lill-mejtin kollha fid-dawl u sliem. Jagħtina l-ħajja tal-għena bla tmiem ma' Kristu li nemnu li qam tas-sew mill-imwiet. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-Caritas Malta xtaqet tingħaqad mal-Hospice Malta biex tkun ma' ġembkom u toffrilkom is-servizz ta' faraġġ fil-luttu kbir tagħkom, luttu li beda ferm qabel mal-eżiż tagħkom daħlu fl-eternità. Għalhekk intom mistednin tagħmlu kuntatt magħna fuq 21331000 jew permezz tal-midja soċjali tramite il-Facebook u l-website. Inwedukom it-talb tagħna. Grazzi.
fis-sliem. Jiena l-qawmin u l-ħajja jgħid il-mulej, min jemmen fija ma jmut qatt. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna niku nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Eħmel avukata taħna, daw għallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu, protti mbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina qaddisom Malla, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Wasanna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum mill-Knisja taċ-Ċimiterju ta' Marija Addolorata fejn l-Arċisqof bierek l-oqbra kollha minn fuq it-suntir tal-Knisja u wara bierek ukoll l-oqbra fejn jinsabu midfuna il-vittmi tal-COVID-19. Flimkien inkomplu nitolbu għal ruhom u għal qrabathom. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni d-direttivi għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Grazzi u nsellmilkom.